Is-sena li għaddiet il-Protezzjoni Ċivili kienu msejħa fuq madwar 30 każ ta' leakages ta' gass. Dan ħareġ waqt intervista li saret fuq il-programm NetAM mal-Operations Manager tal-Protezzjoni Ċivili Anthony Pisani. Waqt il-programm ingħatat informazzjoni utli ħafna għal pubbliku dwar kif wieħed għandu jqabbad ċilindru tal-gass. Dan wara li f'dawn l-aħħar ġimgħat kien hemm qatt ta' rapporti ta' inċidenti ikkawżati minn ċilindri tal-gass, fosthom każ fl-Msida fejn tilef ħajtu raġel konsegwenza ta' splużjoni ta' ċilindru tal-gass. Anthony Pisani sostna li l-gass bħal kwalinkwe ħaġa oħra jekk tużaħ ħażin jista' jkun perikolus. Huwa qal li ċ-ċilindru tal-gass għandu dejjem ikollu siġill, ma li dan jinqala huwa importanti li wieħed jiċċekkja li għandu washer. Min-naħa l-oħra, ir-regulators li jixtri l-konsumatur għandu jkun kompatibbli maċ-ċilindri tal-gass li ntużaw f'Malta. Regulator għandu jkollu lok u l-pipe irid ikun magħmul apposta għall-gass u dan irid jinbidel kull 5 snin. Meta wieħed iqabbad ir-regulator fuq iċ-ċilindru tal-gass, dan irid jitqabbad b'mod tajjeb. Finalment, huwa importanti li r-regulator irid jinbidel kull 10 snin. Pisani sostna wkoll li fuq ir-regulator għandu jkun hemm miktubin litri LPG li jfissu Liquid Petroleum Gas. L-Operations Manager tal-Protezzjoni Ċivili qal li ċ-ċilindru tal-gass jekk hu possibbli jitpoġġa dejjem barra. Meta l-gass jitpoġġa fiċ-ċilindru tal-gass, dan jiġi kompressat u friżat u għalhekk jiċkien ikun jista' jitpoġġa fiċ-ċilindru. Fil-ċilindru tal-gass, kieku jkollok toħorġu u tkejlu biex għall-argument, il-gass ikun 270 times il-qis tal-fliexku. Right? Ġifieri jekk il-sħaba tal-gass tkun 270 darba għal-volum taċ-ċilindru. Ara kemm jikber il-gass. U għalhekk in-nies jgħidu semgħu l-esplużjoni, illa li xinti once li jkun hemm ignition daħa jikber. Right? Il-gass huwa darba u nofs itqal mill-arja. Allura jkun fil-baxx. Aħna meta nxommu r-riħa tal-gass ngħidu hemm leakage ta' gass. Fir-realtà l-gass ma jintinx. Jagħmlu ilu dik ir-riħa biex aħna nindunaw illi hemm leakage ta' gass. Anthony Pisani tenna l-importanza li l-heater tal-gass qatt ma jiddaħħal fil-kamra tal-banju għaliex meta ddaħħal heater fil-kamra tal-banju tkun qed iżżid il-probabbiltà li jiġi kkawżat nar. Intant it-3 filgħodu għal ħabta tas-6 id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili kien imsejjaħ sabiex jagħti l-assistenza tiegħu għal dak li kien suspett ta' splużjoni ta' gass fis-stabbiliment kummerċjali fi triq it-Turisti l-Qawra. In-nar kien ikkontrollat malajr filwaqt li bħala prekawzjoni iċ-ċilindru kien imkessaħ u estratt sabiex titnaqqas il-possibilità ta' splużjoni ulterjuri jew nar. Id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili irringrazzja lil korp tal-Pulizija, partikolarment uffiċjali mill-Assa tal-Qawra u l-Arajju li għenu fl-evakwazzjoni tar residenti minn appartamenti fil-qrib. Madwar 20 persuna kienu evakwati, inkluż tarbija kif ukoll annimali domestiċi fejn ebda persuna ma sofri ġrieħi.